Minn fost 9,106 spezzjoni, 1025 huma l-postijiet tax-xogħol li fihom instab xi forma ta' periklu biżżejjed biex potenzjalment jikkawżaw mewt jew ħsara fiżika serja lil ħaddiema. Dawn kienu spezzjonati bejn Jannar 2020 u Diċembru 2021 mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol l-OHSA. Spezzjonijiet varji li saru fuq intrapriżi mikro sa dawk kbar fis-settur tal-manifattura, kostruzzjoni, fost servizzi oħrajn. Fis-stqarrija ġie spjegat kif f'ħafna mill-każijiet l-OHSA ordnat li jitħallsu multi amministrattivi jew jimdew proċeduri ġudizzjarji la darba jintemmu l-investigazzjonijiet. Dan fil-waqt li ħarġu ordnijiet biex il-ħaddiema jieqfu minn fuq il-lan tax-xogħol minnu fih sakemm is-sitwazzjoni tiġi rimedjata. Intqal li l-awtorità ħarġet 1152 multa amministrattiva kontra entitajiet u individwi li kissru l-liġi dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol fix-xhur preċedenti. L-aktar nuqqasijiet komuni li nstabu fl-aħħar sentejn huma nuqqas ta' dispożizzjonijiet biex jiġu evitati waqgħat mill-logħli, project supervisors tas-sit tal-kostruzzjoni li ma jħarsux il-prinċipji ġenerali tal-prevenzjoni tal-OHSA u klijenti tas-sit tal-kostruzzjoni li ma jsegwux ir-rakkomandazzjonijiet tal-project supervisors. F'dan il-perjodu l-OHSA verifikat ukoll 8,906 rapport ta' eżaminazzjoni ta' tagħmir u 3,873 formola ta' notifika ta' kostruzzjoni fost l-oħrajn.